Id-deputat fil-Parlament Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista David Casa esprima d-diżappunt tiegħu li l-Unjoni Ewropea mhix tieħodha kontra Malta. Skontu għandu jsir iżjed u dan qalu meta fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista kienet jitkellem fuq is-saltna ta' dritt u ħeġġeġ biex l-Unjoni Ewropea titfa' iżjed pressjoni fuq Malta. Irrid ngħid li minix kuntent anke bil-pressjoni li suppost kellha titfa' l-Unjoni Ewropea fuq pajjiżna. Din mhux l-ewwel darba li l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa instiga dibattiti fuq Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej u uża qtil ta' Daphne Caruana Galizia biex jattakka lil Malta u lill-Gvern Malti. Dan għamlu anke jekk l-Unjoni Ewropea nnotat ir-riformi kbar li waslu biex is-saltna ta' dritt kompliet tissaħħaħ f'pajjiżna. Casa li wieħed mill-esponenti ewlenin tal-establishment li jiddetta kif għandu jimxi Bernard Grek uża l-ħin tiegħu fil-programm biex isellem lil dawk li baqgħu magħrufin bħala tal-Blue Heroes u lill-ex kap Simon Busuttil. Incidentalment sellem ukoll il-Jason Azzopardi sigħat biss wara li kien għadu kif sar magħruf lill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika sabu ħati li kiser il-kodiċi tal-etika meta ma kienx jiddikjara t-tax returns tiegħu. Jiena u Simon Busuttil u Jason Azzopardi, Carola Aquilina insellmilhom kollha minn hawn. Fi programm li fih wassal messaġġi diviżivi dwar il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista qal li l-Laburisti mhumiex gburim dak li jagħmlu l-ex Prim Ministri Laburisti u l-Prim Ministru attwali waqt li attakka lill-mexxejja tal-Partit Laburista u għalhekk. Ngħidlek anke Laburisti huma kuntenti illum meta jħarsu lura jaraw il-livelli illi kellhom Eddie Fenek Adami u Lorenz Gonzi. David Casa għamel ħin twili semmi x'għamelu fil-Parlament Ewropew u ftaħar kemm instiga attakki fuq Malta dan quddiem teddida li jittieħidlu postu fil-Parlament Ewropew fl-elezzjonijiet li se jsiru f'Ġunju tas sena d-dieħla.